Il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija jerġa' jiġħad bl-aktar mod kategoriku l-allegazzjonijiet infondati dwar xogħol li għamel bħala avukat fisem klient tiegħu snin ilu. Huwa jerġa' jtenni li m'għandux minn xi xibża għaliex huwa dejjem mexa mal-liġi u b'mod mill-aktar korrett fil-ħidma tiegħu bħala avukat. Adrian Delija mill-ġdid isostni li l-ebda spin jew gideb dwaru huma se jwaqfuh milli jkompli jikxef il-korruzzjoni f'Kastilja u li għalija għandha tintrefa' responsabbilta minnu fih. Il-kap tal-oppożizzjoni jinnota li qed jingħad li ir-rapport ilu 9 xhur għand il-Pulizija u ġimagħtejn għand it-Times iżda l-istorja ħarġet biss illum. Wara li llum ħareġ ukoll għall-ewwel darba li x'Kembri u Mizzi se jkunu qed jiġu investigati dwar l-iskandlu ta' 17 Black u wara li Adrian Delija ma waqafx jitkellem dwar l-iskandlu tal-korruzzjoni ta' 17 Black filwaqt li jesiġi li tintrefa' responsabbilta politika minnu fih. Adrian Delija m'għandu xejn xjaħbi u mill-ġdid kif għamel għal diversi drabi fl-aħħar xhur jistieden lill-pulizija biex hekk iridu jsejħulu u jistaqsuh dak kollu li jidrilhom. Fl-istess waqt isostni li l-ebda gidba jew intimidazzjoni miser twaqfu milli jgħid il-verità kollha dwar il-korruzzjoni tal-gvern ta' pajjiżna. Huwa ċar li l-gvern ta' Joseph Muscat tant jinsab daru mal-ħajt bil-fatti ta' korruzzjoni mill-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Kembri li minflok jieħu azzjoni u jkeċċihom qed jivvinta kull ma jista biex minn għalih isikket lil Adrian Delija li kemm ilu kap tal-oppożizzjoni ma waqafx jiġġieled il-korruzzjoni lampanti ta' dan il-gvern. Adrian Delija jinnota b'dispjaċir li The Sunday Times ma qrawx storja tagħhom stess meta ġurnalist tal-istess gazzetta ingħata dokumenti kollha minnu stess wara l-investiga kiteb il-fatti kif rom bajneh. Kieku The Sunday Times għamlet referenza għad dokumenti li ra ġurnalist tagħha stess, kieku ma kienx tħawat l-ismijiet u l-fatti kif seħħew verament kif ġara f'dan l-artiklu.